F'artiklu fit-Times Giovanni Bonello li hu meqjus bħala wieħed mill-figuri qrib l-għaqda estremista Repubblika fetaħ attakk qawwi u bla preċedent kontra l-ġudikatura Maltija b'lingwaġġ estremament jiebes u dispreġġjattiv f'eks imħallef sejjaħ lill-imħallfin u l-maġistrati midgets in gowns, self-nurtured pygmies u bootlickers waqt li akkużahom li jfasslu deċiżjonijiet manikament mingħajr bażi. Skont l-ġudikatura m'għandha l-ebda determinazzjoni meħtieġa biex tiddefendi l-Kostituzzjoni u ddur mal-poter flok mal-individwu. Esperti legali li tkellmu ma' One News qalu li tom mhux tas-soltu minn Bonello li ġeneralment juża sarkażmu jindika frustrazzjoni kbira fih dan Repubblika. Wisq probabbli wara li diversi deċiżjonijiet riċenti tal-qrati ma mxewx fid-direzzjoni li xtaqet din NGO. Dan ukoll waqt li l-istess Repubblika qed tiffaċċja sfidi finanzjarji tant l-attivist Manuel Delija saħansitra appella l-finanzjament mill-Istat biex din tkun tista' tkompli opera. Sa dan it-tant il-pressjoni fuq il-ġudikatura qed tikber hekk kif il-fazzjoni estremista nazzjonalista investit ħafna f'numru ta' każi sensittivi. Sorsi mid-dar ċentrali sostnew li hemm tensjoni interna u biża li jekk dawn il-każi ma jispiċċawx kif mixtieq, il-fazzjoni estremista tista' titlef l-influenza tagħha u d-dominanza interna waqt li l-kap X Borg maqbud f'nofs din il-ġlieda għall poter li qed tkompli tħawwat lill-partit minn ġewwa. B'reazzjoni għall-opinjoni minn Giovanni Bonello, l-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard qal fuq il-midja soċjali li d-dibattitu pubbliku dwar il-kwistjonijiet ta' drittijiet tal-bniedem u l-amministrazzjoni tal-ġustizzja għandu rwol fundamentali f'pajjiż demokratiku għalhekk hemm bżonn li dawn il-konverzazzjonijiet isiru b'attenzjoni lejn ir-rwol u d-dinjità tal-ġudikatura għalli fil-waqt li hu normali li jkun hemm fehmiet differenti dwar kif għandhom jiġu interpretati l-liġijiet, u importanti li jkun hemm sens ta' proporzjon u rispett fi dialogu.